Illum ser naqraw flimkien Bongi, Wongi u l-Avventuri tiegħu. Kitba ta' Jasmine Grek u disinji ta' Marisa Aktar. Bongi Wongi jrid itir. Bongi Wongi ra ħafna għasafar itiru. Kemm nixtieq intir bħalkom, qalilhom. Int ma tistax ittir, qalulu. Ix-xadini ma jturux. Mhux veru, qal Bongi. Jien naf intir bħal kull għasfur. Bongi mar fil-galla nar, tat-tiġġieġ. U ġabar ħafna rix. Bir-rix għamel par ġwienaħ. Tela fuq is-siġra u qabeż għall-isfel. Miskin Bongi Wongi, waqa' mal-art, ma jafx itir. L-għasafar dew jitku bih. Int x'taf tagħmel ja xadin imqareb, staqsewh. Jien naf il-kutrun bajsi. Għal Bongi u beda jaqbeż u jdur fuq il-ħaxix. Grazzi tal-li kontu magħna, naqraw flimkien.